Wara li l-Journal Times of Malta fl-aħħar jiem ikkwota partijiet mir-rapport tal-Awditur Ġenerali li sab li l-poplu Malti wawċi hija ta' kuljum jinsteraq fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma, il-Ministri tal-Gvern qed jibqgħu jiddefendu dan is-serq. Bil-Ministru Ian Borg imur oltre minn hekk u saħansitra jgħid li l-poplu daħħal 100 miljun euro. Grazzja tal-Ħanin Mulej iwa ilna 8 snin fil-Gvern u fuq l-enerġija l-poplu ħa 100 miljun fis-sena. Meta l-verità hi li skont ir-rapport tal-Awditur il-poplu nsteraq mal-50 miljun euro fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Intant wara tweġiba ta' Ian Borg kien imiss lill-Ministru Clayton Bartolo li jagħti l-ħsibijiet tiegħu fuq dan is-suġġett. Iżda anke hu fl-ebda ħin ma ddefenda lill-familji li qed jinsterqu. Il-familji u n-negozji Maltin u Wawċin jafu li ma kien dak il-partit illi ħadem biex raħħas il-kontijiet. Il-Partit Nazzjonalista ilu snin jinsisti li dan is-serq jieqaf u kien għamel eżerċizzju li fih ġabar mijiet ta' kontijiet tad-dawl tal-familji Maltin biex iressaq il-qudiem l-menti tagħhom u sabiex dan is-serq jiġi rimedjat. Serq li kien l-istess Gvern Laburista li 3 snin ilu kien ammetta li hu realtà. Fil-fatt il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Joseph Muscat f'Ottubru tal-2018 fuq l-Istazzjon Nazzjonali kien wieħed li dan is-serq li hu kien sejjaħlu anomalija kellu jitranġa fi żmien sena. Sta jkun hemm ċertu anomalija f'ċertu settur, dik l-anomalija issa l-Arms kważi konkludew l-analisi tagħhom u għas-sena d-dieħla għandna soluzzjoni f'dan ir-rigward ukoll. Iżda mhux talli la Joseph Muscat u lanqas Robert Abela warajh ma solvew dawn l-anomaliji tali issa l-Gvern Laburista jidher determinat li jibqa' jisraq lill poplu Malti wawċi fil-kontijiet, hekk kif il-Ministri jibqgħu ma jikkommettux ruhom li jroddu lura flus li serqu liċ-ċittadini. Trendu lura l-flus il-poplu? Dak li jiftakru. Jew le, Ministru, very simple, le. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg qed iwiegħed li Gvern ġdid Nazzjonalista irrott lura lill familji Maltin u Wawċin il-flus li nsterqulhom. Wieħed irid ifakkar ukoll li l-enerġija li fuqha l-Partit Laburista bena kampanja elettorali sħiħa lura fl-2013 spiċċat provdiet kontroversji waħda wara l-oħra. L-aktar bl-iskandlu tal-Electrogas, it-taħwit fil-mod kif ingħataw il-kuntratti tal-Power Station u l-eluf li allegatament kellhom idaħlu minna fost l-oħrajn l-eks Ministru Konrad Mizzi u l-eks Chief of Staff Kastilja Keith Schembri.